Tkompli t-tensjoni u l-inċertezza fiħdan il-Partit Nazzjonalista kif matul il-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa il-Malta Today ppubblikat rapport intern li sar mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Ir-rapport kixef u kkundanna l-aġir ta' Pierre Debono, l-Assistent Segretarju Generali tal-istess partit, li matul il-kampanja għall-Kap tal-Partit Nazzjonalista ħadem bil-kbir għal Adrian Delija. Debono uża prokuri b'firem foloz sabiex ikun jista' jiġbor dokumenti tal-vot ta' numru ta' tesserati għall-elezzjoni ta' ħatra ta' kap ġdid. Ġie ċċekkja mal-Kummissjoni li dak il-ħin kienet rappreżentata minn Marion Paċaxa u Angelito Xiberras. Paċaxa marret tivverifika u sabet li d-dokument kien inġabar minn Pierre Debono bi prokura. It-tesserat qal li ma prokura lil ħadd u meta mitlub biex jara l-firma tiegħu stess iddikjara li dik mhux il-firma tiegħu. Fl-istess rapport issemmit ukoll littra li ntbatet lin-nies kollha li daħlu membri fil-Partit Nazzjonalista din is-sena. Għalkemm fil-Kunsill Ġenerali ntqal li dawn m'għandhomx dritt li jivvutaw, littra ta' Debono qalet eżattament l-oppost. Saħansitra r-rapport ikkonkluda li l-aġir ta' Debono seta' jwassal għal falsifikar tal-firem. Ir-rapport qal ukoll li Debono żbalja meta qassam id-dokumenti tal-vot lil kumitati sezzjonali għax suppost dawn tqassmu lit-tesserati direttament. Pierre Debono ma kellux jgħaddi d-dokumenti tal-vot lil kumitati sezzjonali, iżda direttament lil persuni li tagħhom ġabar id-dokument. Għalkemm Debono jokkupa kariga għolja fl-amministrazzjoni tal-partit, huwa naqas milli jinforma lill-Kummissjoni b'dak li kien qed jagħmel. Pierre Debono fl-ebda mument ma tkellem mal-Kummissjoni li kien qed iħaddem din it-tip ta' proċedura u kieku mhux għax ġara dan l-inċident din il-ħidma minn uffiċjal tal-partit kienet tibqa' għal kollox mistura. Fl-istess rapport il-Kummissjoni Elettorali ma naqsitx milli tikkundanna l-aġir ta' Debono. Il-Kummissjoni Elettorali tikkundanna prattiċi li jmorru kontra l-proċeduri stabbiliti mill-Kummissjoni nnifisha u li falsifikar tal-firma jew firem sabiex jinġabru d-dokument tal-votazzjoni jikkostitwixxi prattiċi elettorali illeciti. B'reazzjoni d-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi ħaxxoqqa f'moxta biex jakkuża lil Delija bis-suppost mod ġdid ta' kif issir il-politika. Ara fejn kien l-establishment u x'kienet qed tagħmel il-klikka għal Azzopardi li tul il-kampanja ħadem qattih għal Krissajt. Intant imkejjen fih dan il-Partit Nazzjonalista qalu lil One News li għandu jiskatta proċess biex tittieħed azzjoni kontra Pierre Debono għax dak li jagħmel huwa abbuż mill-kariga tiegħu bħala Assistent Segretarju Generali. Sostnew li l-Kummissjoni Elettorali kellha twaqqaf immedjatament il-proċess elettorali għal ħatra ta' kap minħabba li l-proċess kien qed jiġi mbabas qalu sorsi fih dan il-Partit Nazzjonalista.